Il-Partit Nazzjonalista ressaq protest quddiem l-Awtorità tax-Xandir kontra l-programm Popolin għax fih intuża kliem Alex stess waqt li ddiskuta l-proposta tal-Kap Nazzjonalista stess li jrid jagħmel pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran u deskrivija bħala niċċa ekonomika ġdida. Iżda issa l-Partit Nazzjonalista donnu qed jistħi jitkellem dwarha. Fil-ment li ressaq kontra x-Xandir Nazzjonali u firmat mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello derċar kristall li l-Partit Nazzjonalista qed jistħi minn kliem Alex li tqanqal fil-programm Popolin. Il-frażi ta' Alex ta' pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran ukoll spiċċat fuq l-ewwel faċċata tat-Times of Malta l-għada. Litteralment, petrol station f'nofs il-ħajja tal-Mediterran. Iżda fl-ilment tiegħu Charles Bonello kiteb l-użu tal-kliem jitkellem dwar il-pompa tal-petrol f'nofs il-Mediterran jirrifletti r-retorika skontu tal-Partit Laburista. Ar minn hekk tant qed jistħi minn kliem Alex li l-Partit Nazzjonalista l-menta l-intużat is-soundbite, jiġifieri d-dikjarazzjoni ta' Alex dwar l-istess pompa tal-petrol fil-Mediterran. Meta kkunsidra dan kollu evalwa dak li tqajjem fi smieħ, il-bord tal-Awtorità tax-Xandir ma laqax l-ilment tal-Partit Nazzjonalista u ta' raġun il-programm Popolin u l-PBS. U dan għax fl-aħħar mill-aħħar il-programm uża eżatt kliem Alex Fuq l-istess suġġett il-Kap Nazzjonalista mel sensiela ta' żbalji dwar kemm il-proposta tiegħu suppost se toħloq investiment, tant li spiċċajati 3 verżjonijiet f'24 siegħa. Minn barra hekk, tant kemm saret bla ddoċċ li nqabad kontinwament fid-dibattiti li kellu mal-Prim Ministru Roberta Bela.